Lejla tajba u grazzi l-kulħadd tal-li ġejtu hawnhekk. Jiena nofs minuta ħanieħu kemm ngħid li din is-serata hija parti minn proġett USA ta' tradizzjoni orali, proġett li lu għaddej mill-2016-17. Bis-saħħa ta' tlieta min nies, ta' numru ta' nies imma ta' tlieta ewlenin. Ta' Adrian Grima, ta' Janika Xkembri Fava, u ta' Daniel Bezzina li dejjem moħbi hemmhekk karħarsu leħħa li qed jistħi ftit, dejjem moħbi hemmhekk, dak għandu OB unit hemmhekk qed taraw screen OB unit sħiħ għandu hemmhekk armat u bis-saħħa tiegħu ikonna rekordju ta' dawn l-attivitajiet li organizzaw. U ċ-ċajt huwa parti mit-tradizzjoni orali naturalment. Allura xi 3 snin u 4 snin organizzajna serata ta' ċajt bis-serjetà kienet imma ta' ċajt u tant ħadna gost li għadna narġgħu nagħmluha mbagħad il-pandemija ħarbtna ftit provajna nagħmlu online imma Trevor mhux bitux il-biex tax-xogħol allura għax daw kapriċċużi qed ngħidli huma hawnhekk. Allura issa se nagħmluha wiċċ in wiċċ. Issa li ħanagħmlu hekk imqasma b'dan il-mod is-serata. L-ewwel se tkellimna daqsxejn Tea Farrugia li hija gradwata tad-Dipartiment tal-Malti li għamlet it-teżi tagħha appuntu dwar iċ-ċajt. Għaxan l-affarijiet nagħmluhom bis-serjetà kif qed ngħidu hekk sewa. Ftit minuti Tea ma ħadkellimkom. Imbagħad ħanaddu għand il-protagonisti sewa Trevor u Vince se jgħidulna ħafna ċajt u hemm il-possibilità wkoll li min jgħid magħna jista' jgħid iċ-ċajt. L-importanti qaluli li tridu tużaw dan il-mikrofonu sewa, dan il-mikrofonu biex tgħidu ċajt. ċaħda żgħira qabel ma nibdew, iċ-ċajt u ċ-ċensura ma jmorrux flimkien sewa, ġifieri ma nistgħux niċċensuraw iċ-ċajt, il-korrettezza politika għal-lejla biss m'hawnx posta hawnhekk hux. Ġifieri hawnhekk ħadd ma jrid jieħu għalih, la minnu twil, la minnu qasir, la minnu oħxu, la minnu rqiq, nazzjonalist, laburist jew xi ħaġa oħra, sewa kull isti kollha. Naturalment mhux fi spiritu ta' tajjir, imma fl-ispiritu ta' li nieħdu gost flimkien u nieħdu lilna nfusna inqas bis-serjetà naħseb le imqara lejla waħda. Fidejk Tea, grazzi. Nixtieq nirringrazzja l-Dipartiment tal-Malti lil daw kollha li jaħdmu fil-proġett ta' tradizzjoni orali u f'dan l-intervent qasir se nipprova nagħtikom toma żgħira ta' dak li rriċerkajt fit-teżi tiegħi bl-isem mhux biċ-ċajt analiżi lingwistika taċ-ċajt Malti, imma bis-serjetà mhux biċ-ċajt. Mela, u ħaniftaħ b'din id-definizzjoni ta' Stefano Bartezzaki li qis iċ-ċajta bħala rakkont qasir umoristiku li jiftaħ bsejħa u jintemm battuta. Issa, meta naraw dik id-definizzjoni nistgħu nisiltu xi karatteristiċi ewlenin fuq iċ-ċajta. B'mod ġenerali nistgħu ngħidu li ċ-ċajta hija maqsuma f'3 partijiet, mhux kull tip ta' ċajta, imma il-maġġoranza taċ-ċajt jimxi b'dan il-mod. Hemm dik li nsejħula s-sejħa, l-introduzzjoni jew il-preliminare, illi fiha ir-rakkontatur jiftaħ iċ-ċajta billi jgħid lis-semmija li qed jisimgħu smajtwa din iċ-ċajta biex iqanqilhom interess u jippreparhom għaċ-ċajta li ġejja. It-tieni parti hija r-rakkont taċ-ċajta. Issa rakkont jista' ivarja bejn individwu ieħor, però xi karatteristiċi kruċjali fiċ-ċajta ma jistgħux jinbidlu ovvjament iridu jkunu hemmhekk biex iċ-ċajta issir. U finalment insibu l-battuta fl-aħħar li hija l-punchline li hemmhekk jintlaħaq il-qofol taċ-ċajta. U r-rakkontatur ovvjament jibni it-tensjoni u s-suspans fost is-semmija u fl-aħħar is-semmija għandhom jitqu tajjeb, suppost. Issa, it-tieni karatteristika importanti hija l-qosor. Iktar ma ċajta tkun konċiża u qasira, iktar tista' tasal għand is-semmija b'mod immedjat u anke tgħin lir-rakkontatur biex ma jinsijiex ukoll. U t-tielet punt li huwa kruċjali fuq iċ-ċajta huwa proprju li ddaħħak. Issa jekk iċ-ċajta tingħat u ma ddaħħakx, ħatħalli sfortunatament effett il-kuntrarju da dak li suppost tħalli. Ġifieri nistgħu ngħidu li mhux kulħadd jinqala biex jgħid iċ-ċajt. Imma illum għandna żewġ mistednin li ħajġu waraj ovvjament li
nista' niggarantilkom illi ħajdaħquna. Issa, l-għanijiet tal-istudju tiegħi malaj kienu li nanalizza korp ta' ċajt bil-Malti minn perspettiva lingwistika u t-tieni li nosserva kif xi karatteristiċi ta' ċajt huma universali għax jinsabu f'ċajt minn madwar id-dinja. Skużawni. Issa, ovvjament biex nanalizza ċajt kelli niġbor kampjun. U l-kampjun ta' ċajt li ġbart ħattu minn dawn l-erba' kodba primarjament tal-anqas bissem ta' Anton Gijok ktib id-daħ ta' Joseph Michael Vella nitqu ftit ieħor ma' Charles Cluse miġbur u editjat minn Tony Sant u tilqima bid-bissima ta' William Gregg. Issa barra minn hekk ukoll ħares lejn rivista Satar għaliex kien hemm taqsima partikolari dedikata ċajt jisimha Jerry Smajta din, ma nafx intomx familjari magħha. Imma qabel kienet u anke llum il-ġurnata fis-Satar hemm paġna dedikata ċajt. Imma qabel din kienet popolari ġifieri. U ħadd ċajt bejn snin tal-1982 u l-1987 5 snin. Dort iċ-ċajt f'kull ħarġa li kien hemm. Iżda tajjeb ngħid illi mhux kull ċajta li sibt kienet totta l-istudju tiegħi. Billi jiena kont qed nanalizza ċ-ċajt minn aspett lingwistiku, mhux kull ċajt ħataqa' tuża mekkaniżmi lingwistiċi. Allura kien hemm xi ċajt illi kelli nevitah ma nużax għal dan l-istudju. Ukoll sibt xi ċajt minn Facebook minn xi gruppi li xerdu ċ-ċajt bejniethom, ukoll minn xi individwi li smajthom jgħidu ċ-ċajt u wkoll minn serati bħal dawn. Issa, mill-analiżi ħarġu xi karatteristiċi fuq l-istruttura taċ-ċajta, fuq it-tul, fuq is-sitwazzjonijiet tipiċi u fuq l-ismijiet tal-karattri. Mela l-istrutturi li sibt mill-kampjun kienu jew dawk ta' dialogu bejn karattru u karattru, jew narrattiv, pereżempju dak iċ-ċajt li jibda mela darba kien hemm raġel. U it-tielet tip li huma ċajt mistoqsija risposta. Issa kif tistgħu taraw, id-dialogu l-mistoqsija risposta huma iqsar meta kkumparati maċ-ċajt narrattiv. Irrid ngħid ukoll li kien hemm xi ċajt li involvi kemm in-narrattiv u d-dialogu ġifi jkunu jinkludu l-itnejn. Issa, kull ċajta isseħ fis-sfond, le xi sitwazzjoni. U s-sitwazzjonijiet li ltqajt magħhom jienu nanalizza ċajt kienu propju ċajt mill-bank tal-iskola. Pereżempju, bejn l-alliem u l-istudenti. ċajt li għandu x'jaqsam mal-qasam mediku, bejn tabib u pazjent, jew inkella bejn infermier jew dentist u pazjent. Imma wkoll ħafna ċajt jitratta mill-familja. ċajt bejn il-ġenituri u l-uliet, imma l-iktar ċajt bejn il-miżżewġin jew il-koppji. U ħafna drabi ċajt għaddur jew mal-inkwiet matrimonjali tagħhom, jew inkella mal-problemi sesswali tajjeb biex wieħed. Jiġifieri dejjem ċajt għaddur ma' dawk isu is-suġġett. Ukoll kien hemm tip ta' ċajt illi huwa kellu bej il-ħbieb, pereżempju, ċajt bej xi żewġ anzjani fuq xi bank tajjeb li qishom joħolqu ambjent tipiku Malti. Issa, l-ismijiet. Mela kelli ċajt li fih sibt li kien hemm karattru bismu. Kien hemm ċajt fej jisemma professjonist imma mingħajr isem u kien hemm ċajt b'karattri li jibqgħu anonimi. Pereżempju hawnhekk ċajt li jisemma l-karattru bismu, pereżempju Pawlu, Gianni, kien hemm xi ismijiet Maltin ukoll. Imma mbagħad kien hemm ċajt li inkludi professjonisti, ġeneralment xi mħallef, xi avukat, xi tabib, dawk tip ta' professjonijiet, u ċajt totalment anonimu li dan it-tip ta' ċajt jew ikun immarkat bitri A jew B, jew letteralment b'xi ħajfin biex wieħed jiddistingwi bejn karattru u ieħor. Issa, finalment, biex ma nieħux iktar ħin, mill-analiżi ħarġu li ma' mekkaniżmi lingwistiċi jintużaw l-iktar fiċ-ċajta, mill-kampjun tiegħi ovvjament. Mela, minn mit-ċajta kien hemm
għadd ta' ċajt li jilab bit-tifsir tal-kelma u għadd ta' ċajt li jilab bil-ħoss tal-kelma. Iżda kelli ċajta waħda minn 100 li tilab bil-kelim, bil-kidba, skużawni, bil-kidba. Imma hawnhekk ma niżiltix għas-sempliċi raġuni li kienet waħda minn 100. Ma l-iktar komuni kienu li jilabu bit-tifsir u bil-ħoss. Issa ċajt li jilab bil-tifsir insibu fuq livell ta' polisemija jew omonimija. Per eżempju, polisemija il-verb rajt, allura jkun hemm xi mara tgħidilha rajt tabib lill-ħabba tagħha. U qed tifhimha rajt tabib rajtu quddiemek meta l-ħabba tagħha qed tfisser rajt tabib, jiġifieri mort tant tabib invistak. Issa ċajt li jilab bl-omonimija, per eżempju, il-kelma ħarqa, li tfisser jew bern, jew inkella dik li nilbsu trabi. U ċajt li jilab bil-pragrammatika, per eżempju, ikollok żewġ karattri li mhux qed jiftehmu bejniethom. Per eżempju, wieħed jgħid lill-ieħor dak jonqosna, wieħed qed jiftihem li veru dak jonqosna u l-ieħor qed ifisser totalment l-oppost, mhux dak jonqosna. U ambigwità wkoll fuq it-tifsir li tilab bil-kontradizzjoni. Per eżempju, missier li jgħid lill-ibnu mur f'kamartek inqafel u ġib li ċavetta lura. Allura hemmhekk għandna l-kontradizzjoni li qed taħdem fiċ-ċajta. Issa, rigward il-ħoss, huwa l-iktar ċajt li jaħdem meta jingħad oralment, għaliex fil-kitba ħatinduna, ma meta tisimgħu dat tip ta' ċajt ħajaħdem ħafna. Per eżempju, it-tip ta' omofonija li sibt kienet ta' tip kelma, per eżempju, il-kelma xar għal-mant u xar għal-ħer. It-tip kelma frażi, per eżempju, sufle, id-deżerta, u l-frażi sufle. Intrita, il-mili, u int rita. Widnejk u wit nejk. Issa, kien hemm ukoll ċajt li jilab bl-omofonija bej il-Malti u lingwa oħra. Per eżempju, il-kelma mezz, means, jiġifieri bil-Malti, mezz ta' trasport, per eżempju, u mezz, mathematics. Allura hemmhekk bej lingwa u l-oħra kien hemm dat tip ta' ċajt. U wkoll per eżempju mili, għal-mili per eżempju tal-figolli, u mili isem ta' mara. U l-aħħar tip, l-omofonija parzjali, sejjaħnila hekk għas-sempliċi raġuni li dat tip ta' ċajt mhuwiex isu jgħat jaħdem fuq l-omofonija sħiħa għaliex hemm ċerti ħsejjes fil-kliem li jixxiebaħ. Per eżempju, thanks a lot u salott. Hemm ftit ħsejjes li qed jinsemgħu l-istess u ċajta ddur madwar dawk il-ħsejjes. Mela, jien min-naħa tiegħi daqshekk. Nixtieq nirringrazzjakom tal-attenzjoni, nixtieq nirringrazzja ħafna lil Dr. Michael Spanjol, lil Prof. Adrian Grima, lil Janika tal-koordinazzjoni, lil Daniel, lilkom li qegħdin hawnhekk u nħalli fidej Trevor u Vince. Narġa' ngħidha. L-ewwel nett nirringrazzja lil kulħadd, jien lil Adrian, lil Michael, lil Janika, lil kulħadd għal din l-opportunità li tajtuna biex niġu hawn hawnhekk qudiemkom. Għandkom xorti qed tarawni hawn ta'. Għax kont għal daqsxejn ma kont se nċempel il-Janika u ngħidilha li ma nistax niġi, imnalla waqqafthom dawk il-pilloli tal-ħadid li kont qed nieħu. Jitqu, l-iktar kuku ġab il-kalamita da. Il-belt, dari, il-belt, ħdejn l-iskola tal-Baviera, qabel taqbad is-sur, kien hemm il-ħanut ta' Pawlu. Pawlu ma kienx raġel ta' skola, imma kien intrapreneur.
kellu ħanut żgħir. Aħna l-belt ngħidu naqra ta' toqba. Trevor jgħidlek nitfa ta' ħanut. U f'dan nitfa ta' ħanut da Pawlu kellu dak kollu li normalment tistenna li tfal jixtru u ma sejrin l-iskola, jew ikella u ma sejrin lura d-dar mill-iskola. Allura barra l-ħelu kellu l-pitazzi, kellu drawing books, kellu covers, il-labels, il-rigi, il-gomom, li trid. Semmija u mixi rokna ximkien isimilek. U darba f'dal-ħanut daħlu 3 tiqriemeġ minn iħel mandraċ. 3 tfal minn dawk, illi minħerhom dejjem nieżel. U bil-kemm jafu jitkellmu sew. U ta' Pawlu kien imdorri ma' dat tip ta' tfal. U l-ewwel wieħed qallu xi trid boj. U dak qallu buddieqa. Pawlu ħak ftit rasu hekk għax il-bżieżaq kienu ġo kaxxa. Fuq xkaffa fuq fil-oli, ma tantx kellu fejn jerfa'. U biex iġibhom titġib is-sellum wara l-bieb. Tamlu mal xkaffa, titla fuq, tiftaħ il-kaxxa, iġib bużżieqa, tala il-kaxxa, tinżel, tagħmel is-sellu f'postu, ittieqa t-tifel, ittik il-flus, tagħmelhom fil-kixxu, insomma bit-tiela u bin-nieżel għamilha. Dar fuq it-tieni wieħed qallu xi trid inti boj? Qallu buddieqa. Iċċassa jħares lejha, ma xi tittajlu fil-ħanut tittieħu paċenzja. Raġa qabad is-sellum wara l-bieb, għamlu mal-iskaffa, tela fuq, fetaħ il-kaxxa, ġab bużieqa. Kif kien se jinżel lit-telefon qallu għal-ista jkun idbux bużieqa tridu. U dak qallu le. U niżel, għamel is-sellum f'postu, dan ġew. Qallu mela xi trid boj, qallu 2 buddieqi. Jiena jkolli bil-wieqif għax ikella ma tarawnix. Nasi jgħidilkom imma li dak li jbieħ il-gomom u r-rigi kellu minn kollox, kellu anke kondoms u kollha tfal. Dejjem fiċ-ċajt ħafna drabi jidħol il-Malti, il-kapaċità tal-Malti. Dak kien hemm dal-Malti kien jgħix l-Amerika, u xogħlu kien jaħdem ma' kumpanija tal-ajruplani u meta jkollhom il-board meetings da joħdolhom il-kafè. U da jitkellmu bejniethom jitihom il-kafè. U dawn kienu qed jippjanaw ajruplan ġdid. U tal-ajruplan itellawh kull darba kif jasal fl-oli il-ġwienaħ plop jaqqasmu jikkraxxa. U jagħmlu board meeting jerġgħu tal-ajruplan imma x'għandu ħażin tal-ajruplan. Studjajna kollox. U dal-Malti jidħol bil-kafè, għallhom għamlu l-ringela toqob mal-ġwina hekk, għallhom ma jaqax. Għallu mur tnejjek trid. Għallhom mur nitnejjek. Għamlu aeroplani ieħor, tela, plop, inqasmu l-ġwina. Ma nafx kemm l-aeroplan għamlu. U dak kull darba, u għamlu l-toqob mal-ġwina hekk u ma jaqgħux. Fl-aħħar qalu isma', ippruvajna kollox. Infaqna dal-flus kollha. Nippruvaw li qed jgħid dal-badonċi biċċa Malti. Għamluh, tela, u ġesu ħalin żamm. Għaw skandati daw, niżel il-Landja, perfett. U għajdulu, allura isma', proset ta' imma dil-idea kif ġietek? Lamma xaħna Malta għandna fabrika ta' toilet paper, jina qata minnhom minn kull imkien, minn barra minn fejn ikollu toqob. Żewġ tiħbieb kienu ilhom ma jaraw lil xulxin ħafna żmien. U ltaqgħu l-pjazza ta' Żebbuġ quddiem il-ħanut tal-ħabib. Ara Pejnu, għax sar minnek Pejn? Kemm li ma narak? Għallu għax mor daqsxejn l-Awstralja. Import l-Awstralja, għallu hemmhekk mhux bl-Ingliż jitkellmu. Għallu daqs biż-Żebbuġ ma taf. Għallu messa tal-lem ta' bl-Ingliż, tal-lem bl-Ingliż, għallu. Għallu ħannara, għallu ikun hemm wieħed u tittajdlu ejja law, hekk, x'tajdlu? Għallu ngħidlu come here. Ejwa ta' għallu mhux ħażin. Għallu s-sek tittajdlu mur lem, kif tajdlu? Għallu naqsa bit-triq, mur naħal għallu ngħidlu come here.
Malta ddeċidew li jdaħħlu parteċipanti għall-Olimpjadi. Qed jimlew il-formoli u biżball kitbu sebta wieħed għal-fencing. U meta ġew biex jibatu, għallu inti fencing jien. Għasta fizzom xabla, għallu ma issa titmur ta' applika. Imma tanna xamiltu la. U għallu witlantuk xabla emmek buru anke ma tikkompetix kemm tmur tagħmel preżent. Da mar, ta' xabla daqshekk, daħal biha jżomm da. U kellhom l-ewwel get together hekk biex isur jafu l-xuxin. U da ġejjin kollha l-Amerikani, l-Ingliżi, l-Skoċċiżi kollha biex xwabel hekk iduru waqt il-parti xorbu. L-Amerikan ħib minnhom ħarġ ix-xablek, kien kandelabru kollu xema, xu għataħħom kollha. U l-ħotti ċabċablu. Wara ftit l-Ingliż ħarġ ix-xabla, qabad maktur tal-ħarir xeħtu, qasmu minn nofs. U kulħadd insomma jur il-kapaċitajiet tiegħu. U fl-aħħar indunaw li dal-Malti qiegħed bix-xabla jżommek ħares, qalu ej, inti. Ħarġ ix-xabla, għadda Zunzan, għamillu ċu. U baqa' sejjer Zunzan. Qalu xi pruvat tagħmel. Araw dak iż-Zunzan jaħxix aktar issa għallhom. Bej jieħ tal-ħaxix, ma t-tifla tiegħu qed ibiegħu l-ħaxix, daru għalihom 3 ħallilin biċċhom mammat barma li taqtaw bil-ponta u sarqolhom kollox. U dar raġel jibki u jagħtu fuq ġara sarqulna kollox. Il-kerettun, il-ħemar, il-ħaxix, il-frotti, għasra kollox, il-flus. U l-tifla għatlu, u il-flus ma ħadhomniex. Dik kolli tiddublet, għatlu dakku bejthom wara fil-garax. Ma ħadu għamniex. Għalla kiku ġibna l-ommok għas il-kerettu, ma kienu joħdu da. Mux forsi tiftakru żgur il-maltempata kbir li kienet għamlet fid-89 meta ġew Malta Gorbaċov u Bush. U dawn kienu fuq il-vapur hemmhekk, ovvjament kien hemm ukoll il-Maltin marru jilqawhom, kien hemm il-fizzjal Malti wkoll. Qed jitkellmu. Gorbaċov qallu, jien qallu, is-soldati tagħna aħna ma jibżgħu minn xejn ma jibżgħu. Allora qallu ara kmu veru, qallu Boris, ela. Aqbes fil-baħar qallu issa. U għom darbtejn qallu mal-vapur. Dok neżom għalaj. Għamu tala, għallu għettara, il-Russi, ma jibżaw minn xejn. Abes Bush, għallu il-Russi, l-Amerikana għallu ma jibżaw minn xejn. Bobby, ela għallu, izza, aqbes, 10 darbiet mal-vapur għallu. U Bobby neżaw, puta. Il-Malti, il-fizzjal għallu l-Malti ma jibżaw minn xejn. Għallu frendo, izza, aqbes, 20 dar mal-vapur. Allu zabba f'sormok ser. Allu għettara, għasminni ma jibżaw daw, allu. Ma kont se ngħidha, ma laqala u ngħidha jien issa. Wieħed kienet jistudja biex isir saċerdot. U għahel mill-eżamijiet dawn. U taġġi dispjaċir kellu, jara il-sħabu kolla jordnaw saċerdotu u le. Allora ħareġ mill-konvenda, daħal il-belt, nizel sadarjali, isuruħ mitlufa, wasal dej kordina, poġġa fuq mejda jem, ġewejter fuq u dak blaħsib ta' xej, għallu, ordnajt senjur, għallu zabbat solbok. Issa ksen nibdew għal-pasta zaħt, irtnaċċa ħaġi iktar pasta zaħ minnek jena. Kien hemm dal-Amerikani, Ingliż u Malti, għax fuq il-Malti dejjem. U dan qed jgħidu kemm l-iktar li l-mara tagħhom jafu jtuha gost fis-sess. L-Ingliż għallhom. Immorru l-pub, għallhom nixorbu għallhom
il-birra kemm għall-ħalaq birra. Mbagħad immorru d-dar għallhom għandna sodda sabiħa ta' bitnejnek għallu minn dawn bil-lasti biċ-ċelu għallu. Nieħdu waħda għallu. Il-mara għallu, tagħmel sija tajjat wara għallu bil-gost. Sija tagħmel tajjat bil-gost. Qabes l-Amerikan għallu. Aħna għallu konna għallu cottage għallu għandi cottage għallu fil-kampanja. Għallu mmurremmek, għallu nieħdu gost, għallu nixalu l-ħiter, għallu mbagħad inġibu għallu il-whisky, għallu nixorbu, u mbagħad għandna tapit tal-fer, għallu poġġa fuq, għallu xat, sija. 3 sijat id-dum tajjat il-mara għallu bil-gost li tieħu. Għabis il-Malta għallu morru tnejku. Għallom jena mor il-kazin, nħalli l-mara d-dar għallu. Nieħu salt lager u bigilla bit-tewm. Unbaċċissja ta' flodu mur id-dar għallom. Nixal il-kassetta l-għana. Inqajjem il-mara. Inġerriħ. Nimsħu mal-portieri. Id-dum 3 tim tidaju tajjat ballaw bil-Madonna l-mara għallom. Kien hemm 3 morda. Wieħed alkoholik. Wieħed chain smoker u wieħed pufta approvat. U daw kienu jgħixu ħajja xellerata, kienu jeżaġeraw, kienu jitħanżru. U spiċċaw minn damdmin. U tant ħassewhom ħażin illi ddeċidew morru għand professur, konsulent, ħalli jagħmlu vista daqsxejn jaraw fejn qegħdin. U dal-konsulent rom insomma wieħed u l-ewwel wieħed l-alkoholik għallu inti x'tixrob. Għallu thank you, ta' għallu vodka nit, għallu bla żilġ. Le, għallu mhux ħaked ngħidlek jien għallu x'tixrob. Għallu vodka. Għallu ara se ngħidlek. Għallu jekk tieħu vodka, għallu għandek il-fwiet inti maħruq. Għallu jekk tieħu vodka ieħor taf tistabat mal-artu tmut. Bissa da ngħidlek. Lilli ieħor iċ-chain smoker għallu u inti jekk se tibqa' tpejjeb għallu għandek il-fwiet spiċċut. Għallu jekk se tibqa' tpejjeb qed tissogra li jkun fatali għalik. U lilli ieħor li pufta għallu jekk se tibqa' tgħid il-ħajja li sejħed. Għallu taf tkun tal-aħħar issa. Araw se tagħmlu. U dak ħarġu minn għand it-tabib bil-buri naturalment, mixin fit-triq, isom ras maqtuwa. U kif kienu mixin fit-triq, jekk għaddew ma' qoddim bar. U da l-alkoholik għallom jiena nitnejjekx għal il-konsulent. Għallom dak fiex jifhem. Għallom jien diħal u noħu vodka. U daħal talbu da bil-vodka, xorbu f'nifs wieħed hekk. Issa ħjar qal, għada stabat u miet. U tnej l-oħra baqgħu iċċassati. U ħarġu mill-ħanut mixjin fit-triq hekk. U kif imxew 4 passi oħra, fl-art jaraw nof sigaretta du jixal. U dak li jpejjeb iċ-chain smoker beda jħares leħ. Il-pufta għallu għara s-sena jidlek, għallu jek tidbaxxa biex tiġbru, it-nej mejtina. Mela jiena kont qed ngħid fuq il-Maltin, u issa ħa ngħid ftit fuq l-Irlandiżi, kif tafu intom l-Irlandiżi għandhom il-fama ta' ċwieċ. Issek kux verew li jiena ma nidħolx fiha. Hemmhekk forsi kien hemm xi ħadd jagħmel teżi fuq, ma nafx. Mela żewġ Irlandiżi iltaqgħu flimkien u wieħed il-ieħor qal isma' ngħidlek. Qallu intu l-mara qallu tkunu qed tagħmlu intkom tagħmlu. Qal qed tieqa ta' qallu. Qallu l-beraħ għaddet fi 11 qallu smajta twerżaq. Qallu murja giddib qallu l-beraħ konċol fil-11 jien. Billa qasir ħanajt oħra fuq l-Irlandiżi. Kien hemm dawn Amerikan, Ingliż u Irlandiż. Darba ma kienx Malti, Irlandiż. U dawn intilfu fid-deżert. U jimxu dawn, ma jfux jagħmlu. Ġenfu u mara. U fl-aħħar raw karozza mitluq hemmhekk. Kważi żarmata. L-Ingliż mar jiġri, fetaħ ir-radjator sab l-ilma, xorbu. L-Amerika x'se nagħmel qal. Sab is-sit għallhom għall-inqas ikolli fuqix nimtet. L-Irlandiż qabad oqla l-qbiba. Għadik il-biba x'tanbija? Għallu ħan niżel it-tieqa l-arja.
Nessejt nixkont se ngħid. Niftaħ li kitti għall-arja? Kien hemm wieħed u qabdu ġie ħakut f'daru. U ma jistax jaf għaliex. U ratobba u għamlu X-rays u qasnaf u kulħadd jistaqsih, inti ħadd skos le, waqajt le, erfaj xi ħaġa le. U batu ħadd konsulent insomma, u dan għamillu vista ma tispiċċa qatt, ritratti u X-rays u qasnaf. Għallu l-istess tajna bħat-tobba l-oħra, għallu għasal ta' kukużu, ma nistax jinsib tarf ta' għallu smaħan nistaqsik xaħġa personali. Għallu jek trid tista' ma tirrispondinix jek trid. Għallu tu mizzewweġ, għallu iva. Għallu għadek attiv sessualment, iva, għallu. Xekem il-darb? Għallu 3 darbit fil-ġimgħa? Insomma, 3 darbit fil-ġimgħa mhux wis. Għalkemm meta nikbru ma neqbawx li nkunu. Għallu ma insomma, 3 darbit tgħaddi. Le għallu mbagħad hemm is-seftura. Xieġifieri għallu għam seftura. Għallu ma tafx kemm meħel għajt, għallu it-tantani, għallu kif tista' ma ċempilx? Għallu jena fraġili naqa, għallu ma kemm il-darba. Għallu xi 3 darbit fil-ġimgħa? Għallu ġa 6 ta', għallu kważi kull jum inti. Għallu u hemm dik taħdejna wkoll. Għallu dik taħdejn ġifieri. Għallu dik Karmla miskina m'għandha l-ħadd, għandha saħħna fuqha. Għallu inħenna liha jien, iktar għatta karità nagħmel biex nieħu pjaċir. Għallu ma kemm il-darba. Għallu 3 darbit fil-ġimgħa. Għallu allura int qed iġibha bidejk di. Ejwa, għallu 3 darbit fil-ġimgħa. Tifel mara t-nannu tijow. Għallu nanni s-sinti għallu, inti u n-nanna għallu. Għadkom jek għallu tamlu seks bejnietkom. Għallu. Oral seks namlu għallu. Għallu xieġifir xtamlu. Għallu jitutħu fil-kamera taħħa u jiftijaj. Għallu jgħidilla fuck you u jgħidli fuck you. Mara kella tifla dan ħammorru s-saftit fl-antik. Meta it-tfal tifla ta' 14 sena 15-16 għada ma taf xejn miskina. Illum jal-mukuma. U diħdeja kella raġel xieħ ta' disejn, sinjorun. Għalet nżewwiġilu din, għalet da ta' disejn, sinjorun. U zewġitilu. U dan ġew fl-ewwel lejl. Għalla ħanini ħanajdlek għalla inti il-mama għandlek suppost namlu fl-ewwel lejl. Għatlu la ma għalt liġ. Għalla ma naħxejn għax jena nsejt. Et isemmi l-anzjani fakkarni foħra. Raġel ta' xi 90 sena miet. U kien hemm funeral, kien hemm il-mara tiegħu kważi ta' 90 ukoll, u kien hemm it-tifla tat-tifla. Tarġa li kienet xi xebba hekk. U qed kellim għal-nanna di tfajla, għaltila kif miet in-nannu. U ruħi, għaltila konna naħdu waħda, għaltlu, u baqa taħta. Għaltila nan, għaltila għandkom 90 sena, għandkom ta' dal-affarijiet. Għaltila ħana għidlek binti, għaltila ħna, minn dejjem ħabbejn iħdannejk. Għaltlu għaltila meta kena xi 75 sena, irrealizzajna. Illi aħna issa ma nistawx nibqgħu sejrin bl-istess ritmu ta' qabel. Allura ftemna li flok naqtaw għal kollox. Nillimitaw ruħna għal darba fil-ġimgħa biss. Dar taħat fil-ħodu, fit-8 mal-qnipel mal-qampina tal-Knisja. Ding, dong, ding, dong. Neħduha bil-mod, ding, dong. Għaltila ħasra kieku m'għaddix il-van tal-ġelati dak il-ħin kieku naddu għadu għaj. Mela ħalli nkopplu ftit fuq l-anzjani. Mela maraw raġel għal-anzjani u marru għand il-counselor għax il-mara qed tikkopri għal il-raġel m'għadu jagħti kasta xejn fis-sess. U marret u ir-raġel flimkien għaltlu ara għaltlu ma jtix kas ja ħasra għaltlu xejn għaltlu fis-sodda jtini daru x'aqqas jipporta xejn jonħor aqqas jtik u tajtu u dik kienet mara pjuttost għalkemm anzjan għadha mhux ħażin. U l-counselor fl-aħħar bad jisħon naqran kiju,
ħatafa. Bisa bewsa passjonali. Għafasa miegħu, beda jtiftifa. Allu ettara, allu martek hekk għandha bżonn nemqat darbit fil-ġimgħa. Allu mela nġibilek it-tnejn u l-erba', ma allu ma l-ġimgħa ma nistati, ma nkunx nistgħu. Jiena isemmi xi ħaġa u niftakar ara. Tisemmi l-anzjani kien hemm wieħed l-istess għandu żmien bħali u għaddit waħda kien fil-bieb hekk bil-qeda fuq siġġu u għaddit waħda tafu Karm qatlu kif inti. U tal-li aħna u għalla issa m'għandniex li konna għaltlu ma tidher rajt u ma sirt ninsa Alla l-kemm issa qed immorru l-iskola tad-demenzja ta' Iva għaltlu, Alla mela, Alla qed immorru l-iskola tad-demenzja u hemmhekk jgħalmuna kif nassoċjaw ħaġa mal-oħra biex niftakru. Qed tifhem nagħmlu xi ħaġa xi stampa f'moħħna biex niftakru. Għaltlu iva, għaltlu pereżempju għaltlu ħannara, għaltlu x'jisimha l-miss. Alla senna ftit ħanajdlek, Alla dik il-fjura li titla li tkun ħamra, jkollha x-xewk. U f'San Valentinu l-namrati tu għax. Għaltlu Rose, għallejva, stenna ftit. Rose, x'jisimha l-miss? Dina ċajta illi parti minna bl-Ingliż tagħmel sens. Mela dana kien hemm wieħed irid jagħmel life insurance policy. U beda idur l-aġenziji biex jara dawn x'joffrulu. U kien wieħed qallu arħi, aħna il-motto tagħna qallu nikkaverjaw kollox. Allu aħna l-motto tagħna from the cradle to the grave. Inxurjat. Tajba, mux ħasin, għallu ma ħanfittax naqra, mur, għara, ma tarġa tiġjan. Mara, toħra, għallu ħan nxurrew kara għallu, from the womb to the tomb. Tajba għaldin, tajba. Għallimma, għallu ħan fittax ma importax. Mara, toħda għallu ħana nxurrew ħana għallu, from the sperm to the worm. Għallu mako ħan nxurja. U nxurja maħħom. Wara ftit taqa' ma' ħabib tiegħu qallu għamilt insurance policy tajba qallu ħanajlek qallu l-motto tagħhom taf x'inhu qallu insurance qallu from the sperm to the worm. Qallu fottewk. Qallu tiegħek ħjar. Qallu jiena nxurjat from the erection to the resurrection. Wieħed kellu darsa tuġa. U ma setax jissapporti allura ma' dentist. U d-dentista jgħilu d-darsa, għallu memx tama, għallu infettata, għallu konna naħuwa. U ma reġi bis-siringa. U dak kif raġaj bis-siringa, għallu xinu? Ma għandekx ta' tini s-siringa fil-ħanek. Għallu dak nibza minna minna, dak għalxie għallu msawalik. Allora, ma għallu ma jportax. Mar, u ġab il-loppju. Loppju ma neħdu xiena, hej. Ma biex nibqa taħtu, għallu, ma x'namel, hej. Għallu ma t-sugġari li xaħġa oħra. Iva, għallu Viagra. Viagra, għallu mela l-Viagra il-servi ta' anestetiku wkoll. Għallu le ma servix ta' anestetiku, għallu ma l-inqas waqt li qed naqlalek id-darsa ikollok xi ħaġa jibsa li tista' tżomm magħha. Kien hemm dan u kien jara lin-nies għaddejjin b'xi ktieb f'idejhom hekk taf inti tgħaddi bi ktieb fit-triq f'dek tidher intellettwali hu. Taqt ma qara ktieb, għalma. U kien hemm Sapienza tafu fejn kien Sapienza, u mar qallu tieni ktieb. Qallu xi trid ktieb. Allura xi ħaġa li qed jieħdu n-nies hekk dal-aħħar qallu. Qallu hawn ktieb bħalissa qallu f'ktieb qallu fuq il-loġika da, qallu fuq il-loġika, qallu loġika xi tkun. Qallu loġika, qallu ħanajlek qallu xi ħobbi għandek inti, qallu ju qalli għandi l-akkwarju jiena qallu l-akkwarju fiex ifakrek. Għallu fil-ħut, għallu fiex ifakrek, għallu fil-sajf. U s-sajf fiex ifakrek. Għallu fil-għawm, u l-għawm fiex ifakrek. Għallu fil-nisa bil-bikini ek. Għallu għara, għattara, għallu mill-akwarju. Għallu, marna fuq s-sess, kollox bil-loġika. Tajba, tini ktib għallu. U xtara ktib u ħarġ biħdu. F'stada reali. Għara ħabib tiegħu, għallu xinti taqra. Għallu ktib fuq il-loġika da. Għallu loġika xi tkun. Għallu akwarju għandek inti. Għallu le,
Għallu ma skont il-loġika anti pufta. Il-belt kien hemm karrejja. U ma setat tinbiħ b'xejn il-karrejja, dejjem bil-forsejl fuq il-biepek. U darba ġew wieħed biex jara mara t-sit, dak taħ ċavetta għallu mu rifta ħara kemm trid għallu mbagħad jerġa' tin iċ-ċavetta. U dak Marjana, u ġie lura għallu ma ridix ta' għallu għaliex. Għallu dak il-ġrieden kollha, ġrieden. Le, għallu ma nux suppost hemm ġrieden, milix li mort m'hemm ġrieden, għallu jagħmilha nurik. U marru fl-imkien, ħabitċa ġobhom miegħu dak. Daħlu, għadu mal-ħajtek, għabad bitċa ġobhom tefaħħa u ħareġ wieħed griż daqshekk. Ħada u telaq lem. Għallu rajtu, għallu għawżiet, ta' issa nirrik li għawżiet. Għata bitċa ġobhom tefaħħa u ħareġ wieħed abjad daqshekk. Ħada u baqgħet telaq lem. Tara għallu għawżiet, ħanurik għallu. Għabad bitċa tefaħħa ħarġet ħuta hekk. Għallu dak bġud dik ħuta. Għallu fuq l-umditan kelmek wara. Issa fuq il-ġrid. Ħan nitkellmu naqra fuq in-nani ta' Snow White. Kienu għaddejjin mill-belt, wara xuxin is-seba' jumek, u waslu quddiem il-kwartieri ġenerali tal-Guinness Book of Records. Ta' taħarsu li jomek. Għabbez dok. Għallum kosu, għallum, ħanidħol ta' għallu għalix, għallu, widinti daqs kemm iżgħira jien, għallu mandi li żar widna tad-dinja żgur jien, għallum ħanidħol u ninżel fil-Guinness Book of Records. U daħal, għaddew xi 10 minuti u niżel ferħan, għallum niżluni fil-Guinness Book of Records jien, għallum li żar widna. Għabbez xepi. Għallu, imniħri u kol zaħir, għallu ħannitla ta' u tela, għaddew 10 minuti u nizil, għallum nizluni fil-Guinness Book of Records li zar imniħer. Għabes, dopi, għallum isma, għallum jen għandi li zar pesisa ta' għallum ħammur ta' nizluni, għallum fil-Guinness Book of Records. U tela, kwarta. Nofsija, sija. Wara sija nizel, da dopi, bil-geddu. Għallu ġar, għallu aħbeċ, minu għallu Michael Spanjol. Dak l-appuntament ħassru. Mela, wieħed kien imsiefer u ċempel id-dar. U rispondi ħid-tifel, għallu Tomi, għallu Iva. Għallu, għajt il-mami ħankellima, għallu l-mami rieda fis-sodda ma' missieri. Għallu Tomi għara senajdlek, għallu jim missierek. Għallu mur fil-kamra tijaj. Għallu ta' fejn zommu s-senter jenu. Għallu ġib il-senter. Mur fil-kamra fejn hemm mommu koda. Għallu uttu jom zewċ tiri. U dak marru tom zewċ tiri. Ġellura għallu s-sas namel. Għallu s-sabbat il-senter. U tfal fil-bir. Għallu bir. Aħna mannix bir għawek. Għallu għemmek mus 22449. Le, għallu għamnek 22449. Sorry, wrong number. Grupp tal-università studenti meta għalqu l-40 sena dawn għallu namlu reunion ta' Iwa għallu fejn ħammorru niklu. Għallu hemm restorant, għallu sabiħ, għallu The Rose Tattoo. Għallu sabiħ dar restorant, għallu għandhom ikel tajjeb imbit tajjeb, għandhom DJ, il-waitresses għallu kollha bil-miniskirt b'sidrom barra għallu. Iwa morru. U marru tax kemm ħadu gost. Għadda s-snin. U waslu 70 sena dawn, għallu fejn ħammorru, għallu morru il-rostatu narġu, għalla xissa għallu għemmek ta' għallu għandhom il-lift biex titla, għallu għandhom
tara vista sabiħa, għallhom għandhom wieħed idoq il-kitarra għallhom hekk soft immorru. U marru, u ħadu gost. Waslu 80 sena. Ir-rostatu narġgħu morru, għalla xemmek issa għandhom ikel gluten free, għallhom mingħajr kolesterol xejn. Kwiet għallhom u marru, u ħadu gost. Il-babbintom grazzi jaslu għad-9 sena. Għallu feħa marru, għallum varjaw ftit tassa, għallum morru rostatu għax hemmhekk qatt ma morna. Maraw raġel marru tur mal-Brittanja u meta kienu barra ħadhom iż-żu. U iż-żu għalulhom għodu attenti lill-annimali t-tuhom xieklu. Għodu attenti ċerti annimali tersqu xirib lehom. U notis ma kullim kienek. Imma del-mara kienet minn dawk id-deffiesa, waslu ħdej il-gorillu, u ridet tiħu ritratt miegħu, u tittiħ il-banana, u r-raġel jalaw, jaxeta, u le, għara għammu ħelu. U resqet ripek, u dal-gorillu joħroġu jidu mibbejl ħadid, u ħatafaw, u daħħala ġewwa miegħu, u beda jnezzaħħa. Ġus, għatlu sa nagħmel. Allax ma tajdlux li għandek uġeħ taras, bħal ma tajd lili. L-ewwel tkellimna ftit fuq il-kapaċità tal-Maltin, imma ma ninsewx tal-Awċin. Dal-Awċi kellu kawża mal-ġar tiegħu li kien jismu Ġanni, il-ġar tiegħu, kellu kawża ma' ta' Ġanni. U l-avukat qallu sur avukat taf x'qed ngħid qallu. Għandi dundjon kbir qallu. Nibatu l-imħallef qallu. Ora ma fitillekx qallu l-imħallef li kont taf kemm hu pezzokustjoni, qallu ret. Għallu ktamelek kitelli filek żgur. Għallu nħalli fidek mela kif tgħidli. Ġiet il-kawża u rebħuha. U l-avukat għallu qed għallu kif irbaħni mingħajr għallu toqgħod tibatlu d-dundjan. Għallu jimbattu xorta għallu fisem Ġanni. Wieħed playboy. Il-ġimgħa fil-għaxija marant l-ispiżjar, xtara kaxxa kondom statużana, ħajkollu. U fil-weekend induna li del-kaxxa flok 12 kien fija 11. U tant ir-rabja, t-tnej fil-ħodu, qabel fetaħ kien wara l-bib diġà jistennieh, jippassiġġa. Saraħ marnar, ġi l-ispiżjar għallu x'inqala, għallu ejja Madonna għallu il-nistek mit-8 u nofsew, għallu mela xi emerġenza di. Mhux emerġenza għar, għallu għax issa ma naqs nagħmel xejn. Għallu xtrajt kaxxa kondom sna il-ġimgħa u fl-12 kien fija wieħed nies. Santa Santina, għallu għalek, santek il-flus l-ura. Għallu mela għana l-flus, ħsajt li weekend. Mela ħankoplu ftit bil-Vena, kota għelli najdu issa fuq min ikun daqra arroganti. Mela ħanut sabiħ bar lussus, mirja li nef kullimkien. U daħal tal-ġuvni, 7 tfajliet ħelwi miegħu u nanu daqshekk. U dan nanu talqa fuq il-banketta, ġebli berra, ġebli berra. Dak ġablu berra, xorob, din ġibtli, gara fuq il-mera farraka. Tal-bar, għallu x'għamiltli? Il-ġuvni għallu ma ġara xejn, għallu ħareġ il-kartjera kollha flus, għallu kemm tiswa, għallu 200 lira għalluħa. ġebla whisky innanu, ġebla whisky, kemm ġebla whisky. Ġablu whisky, xorb, da ġibt li kisser il-linfa. Il-ġuvni, ma jimpurtax, ma ġara xejn. Kemm tiswa? 500 lira, 500 lira. U daf kemm tort salib dan innanu, kważi farraklu kullimkien, u dal-povru ġuvni iħallas. U s-7 tfajliet ħelwin ħarsu leħ. U raftit dan nanu, kellu bżonn imur sat-toilet, u mar sat-toilet. U da tal-bar, għallu nista' nkun naf għallu kif ittrakkajt miegħu da, għallu ħallini. Għalli nkont għaddieħ del-baħar, għallu naraf li xkun, ftaħtlu t-tappu ġil-ġenju. Għallu 3 xewqat. Għalli għatlu 7 tfajliet sbieħ. Għallu għatlu kartira bil-flus, ma tispiċċaqat, għallu għaw. Għalli għatlu zobta 3 pidi, għallu femni ħażin.
Kemmu mqareb għal xejn ngħidlu. Kemm id-żarzar dik il-kelma bl-ilsim Malti li tibda biż-żett. Ngħidlu tużaħiex. Tista' tuża kelma oħra floka, kulħadd jifmek. Ma baqax swieċ illum. Ara jien Bob biżeħlu. Kont għax illum Bob Marley. Għastajt li ċans insu poħra hija. Mela, kien hemm wieħed fi sptar tal-moħħ u rrid jagħmel suwiċidju. U jeddet li se jagħmel suwiċidju u marru għal wieħed infermier li kien ilu hemm omor li kien jaf imur magħhom il-dan nies u ġabuh u ġieda bil-motek. Dak Peppi, dak nafu. Pep, x'int tagħmel Pep? Allu ħallini ħanamel suwiċidju. Allu, x'jiġifieri tagħmel suwiċidju? Irrid netallaq allu. Titallaq bil-ħabel ma zaqqek, allu għax meta għamiltu mon ikon se nifga. Mela, ħankomplu ftit ukoll fuq l-anzjani, għax aħna jina u Vince l-lum għedin f'dak l-ilmawu. U allura naħseb ħadd ma jħu għalih. Mela, dan amarat it-tabib, għallu dot ħanajdlek, għallu għandi problema, għallu l-mara ma tismax. Għallu, mux li l-ek nar għallu l-mara ma tiġikx, għallu għant tobba, għallu tibżam it-tobba, għallu ma tismax. Għallu ma, jien ma nistan għamil xejn. Għallu ma kemm ma tismax, għallu ma tismax, għallu ma, għallu għax tamlu tabib, għallu prova mill-la test, għallu mbagħad jgħidli biex ikun naf l-inqas il-livell tagħha. Għallu x'test nagħmilha? Għallu bda kellima mill-bot, għallu. U b'dar saq viċin, għallu bataj nisma, per eżempju, wiġbitni wara tant bot, għallu iva. U da daħal id-dar, wasal fl-intrata, għalla Mari, għalla xanna l-lekel l-lum. Baqqa miexi, sal kamra tal-lekel, Mari, xanna l-lekel l-lum. Mar flikċina, Mari, xanna l-lekel l-lum, għatlu Mari Madonni li najd l-lekel, għarrun l-forna għanna l-lum. Sergeant Major Ingliż, kien miex il-gżira hekk, taf kif jimxu daw. U wasal qudiem bib kien hemm mara minn daw tax-xogħlek kollha skullata, alla, how much do you charge for the pleasure of my company? Dik ħarset leħek, għatlu, 50 euros. That's okay, għallu. Company! Quick, march! U ġabom koll. Kien hemm din it-tfajla u kienet qed tagħmel teżi bħal tejja hekk, imma t-teżi tagħha kienet fuq il-kontraċettivi. U bidet tħabbat id-djar u saqsihom x'jużaw kontraċettivi. U ħabtet u fetħel dar-raġel hekk qasir. Alla x'għandek bżonn, għaltlu inti u l-mara għallu tagħmlu xi ħaġa biex ma jkollhomx tfal. Ejwa żgur, għaltlu x'tagħmlu. Alla ara ħalli ngħid lilha tiġi tgħidlek hi. U ġiddu l-mara daqsix. X'għandek bżonn? Għaltela biex nara intom x'tużaw, għaltela bħala kontraċettiv, għaltela għandna kaxxata li njam daqshekk. Kaxxata x'tagħmlu? Għalta xi noqgħod bil-wieqfa. Għalta ir-raġel jitla' fuqha. Għalta nagħmlu għandna nagħmlu, ma li ġejja la tidaqqa il-kaxxa jaqa' u tiġi barra. Wieħed mar il-gżira fit-Taxmara u sab waħda għalla kemm tiċċarġa int għatlu 100 euros. Kemm Italja għatlu Morandik kara misfel. Dik ma toħodlokx daqshekk. U Morandik hemm misfel. Alla inti kemm tiċċarġa għatlu 25 euros. Alla dik talbitni 100 euros. Għatlu ma dik għandha l-MRCP. Alla xi ġifieri. Għatlu dik member of the Royal College of Prostitutes. Allora, għalli, inti għax ma għandekx dik? Għatlu għax uħelt mill-orali.
Michael, wasalna l-axħar waħda naħsebux biex nagħtu ċans. Kif trid. All right, ngħid waħdin u nagħtu ċans. All right. Mela, l-aħħar waħda li ħanajt għal-issa, dan kien hemm anzjan mhux ħażin u dan iddeċieda li jipprova kollox. Għal qatt ma mort f'kamp tan-nudisti, ħammuru. Marċeb għallom, kien hemm il-receptionist, għallom x'tagħmlu, għallu xeħi, għallu inza, Arwin, idħol għallu mbagħad l-affarijiet jimxu waħedhom. U da, nesa Arwin, ħareġ hemmhekk idur. U jara naqata tfajla ġejja quddiem u da kien ilu ma jarbula ftit imma kafradi li tfajla. Għallu qed issejjaħli, għallu ejja. U marru uħa waħda tal-ostra da. Madonna għal-kemm tajjeb hawnhekk għall-istra għal-famusa. X'se nagħmel? Imur għas-sawna u mar. U daħal fid-sawna qatt hemmhekk. Waħda dan ibbos bassa kif kien hemm. Hawn wieħed qallu qed issejjaħli. Ejja. U ċabċapulu. Għal dimma toġobrix u libes mar alla tlaqt il-barra. Għaltlu ma ħaġ gost, għaltlu. Ejja, għalla l-ewwel, għalla kien hemm tfajla għalla ħad gost, għalla mbagħad għalla għax bassajt bassa għalla xi hija għaltlu ħija daqqa tiġik tajba daqqa ħażina. Alla jifla ta' tiegħi alla li darba f'xar, alla boss alla 50 bassa kuljum. Il-grand finale, grand finale. Berawt, jgħix Hollywood. Kien jaħdem ħafna partijiet sekondarji fil-films. Kien maqtul bix-xogħol. U kellu bżonn holiday. Allura mar inti travel agent New York, għallu ili naħdem ħafna, għallu għandi bżonn ġimgħa holiday x'imkien. Għallu ma x'tip ta' holiday trid? Għallu jien Berawtu. Għallu x'tip ta' holiday irrid? Għallu x'imkien għall-Kwiet fix-xemx, nilqa' x-xemx. Stenna ftit. Għallib il-browser. Għallu nista nibatek ġimma ġoxar id-drummer tal-Beatles. Ringo Starr. Għallu ġonizza. Tajjeb, għallu noħoda. U mar. Wara jomejra ġaġi, għallu mela moġbokx. U xoġobna, għallu dak il-ġurnata għalla fil-kamra tal-Luganda. Id-dram, sijat il-brasu għek. Għabbadni refres, migraine għallu dak, għallu sibli ġaħġa uħra, għallu ġaħġa għal-kwietek fi xemx. Stenna ftit. Għallu nista nibatek ġimma, għallu. Ġol mustaċċi ta' Omar Sharif. Now you're talking, għallu. Omar da, ġimma, suppost fil-mustaċċi ta' Omar Sharif. Wera jmejra ġaġi. Għallu, xid tamela? Għallu, ma moġbokx. Għallu, joġobni dak, għallu dak Monte Carlo, l-ħin kollu. Fil-kasino, jilab Pep, il-sigarru, doħħan, għallu, fgani. Għallu, ximkien għal-kwit, il-rif il-xemx, il-għal-xemx. Jurin lak, għallu, għadu kem kena last minute cancellation. Għallu, nista nibatek. Ġimma, ġossuf ta' Brigitte Bardot. Dik tajba għall-umur. U mar, wera jomejra ġaġida, għallu sanaqta qalbi, għallu għasem moġbok, moġobniġ, għallu għemmek kien taddej ħajja ta' papa jien, għallu mafdaqqa waħda ma' għafġara u għarġajt sibtruħi fil-bustaċċi ta' Omar Sharif. Issa hawnhekk skont il-programm nieħdu gost jekk nisimgħu xi ċajta min-naħa tagħkom. Żgur li intom tafu ħafna ċajt. M'għandkom għax tistħu minn xejn, forsi tistħu naqa' minn Vince għax dan skrupluż. Min se jibda l-ewwel? Li kieku kellna magħna lil Albert Borg, żgur jibda Albert Borg l-ewwel. Għandna l-George ukoll, ejja George mela ħa nistidnuk. Anzi, naddulek il-dan hemmhekk. Għaw xaħti ħuret jibda minn floki. Kuntest normali da tas-soltu, koppja anzjana, jiġi bil-lejl, jidħlu fis-sodda, u l-mara tistenna xi ċaqliqa min-naħa tar-raġel. Għal xejn, jum wara l-ieħor. U darba fost l-oħrajn,
Diċċaqli ġiet. Ejja Ġesu tal-ħnina fl-aħħar. Iċċaqla. U dira bdiet tħoss it-teftif minn taħt il-friex, jidu għaddejja minn hemm u minn hawn, minn taħt il-warrani, u fħem minnhom anke niżel taħt il-liżar u baqa' nieżel hemmhekk. Ejja f'daqqa waħdejja, qed jiċċaqla x'jiġralu llum. U f'daqqa waħda da ċaqli spiċċa. Waqaf ħesrem. Johnny! Aw! Minn taħt il-friex da. Tista' tgħidli għaliex waqaft? Tista' tgħidli għaliex waqaf daqqa? Għax issa sibt tar-remote tat-television? Oħra l-istess problema, imma darba marret għand it-tabiba. Għaltela, kif inti, Grace, tabiba? Għaltela propjament problema mhux jien, għaltela raġel, għaltela kif ġejt inti? Għaltela għaxina qed imbagħad il-konsegwenzi hu. Għaltela xi ġifieri? Għaltela xejn ma jridx jaf da, ma jridx jaf. Għaltela x'nistgħu nagħmlu? Għaltela nifmek jienu, għaltela ħanina, għaltela ma jistax ikun, għaltela bada tajjina għal-faċen dibis tajba. Għaltela jiena mara nħoss tajna, mhux billi għandi żmien inkun irrid jien ukoll, għaltela inti mara bħali tifhimni hu. Għaltela x'nistgħu nagħmlu? Tabiba għaltela mhux suppost ngħidlek għax isna ħanitnitqu bih, għaltela ma ħanejdlek x'tista' tagħmel, għaltela mur għand l-ispiżjar. Ixtri ftit Viagra, għaltela u jħobb jixrob xi ħaġa, għaltela kafe tila u kafe nieżel. Għaltela ħabat tajjeb. Għaltela qbad waħda minnhom farra kielu, għaltela u tara x'effett ħalli wara li jxorbu l-kafe. Għadda xahar, u reġgħet di Grace kellha tmur tagħmel vista għand it-tabiba. Wara l-invistat, għaltela Grace bilħaq, għaltela hemmhekk kif kont mort inti. Għaltela tajjeb u ħażin. Għaltela x'jiġifieri tajjeb u ħażin? Jew tajjeb jew ħażin. Għaltela kieku fis-seks tajjeb morna, għaltela ħalli għaltela bejnietna, għaltela mhux waħda farraktlu fil-kafe, għaltela farraktlu xi tlieta jew erba' għaltela u l-effett għaltela immedjat kien ta' għaltela għajnieħ kif ħal-kafe għaltela jisu l-jum, qabeż fuqi, għalla ċarrat li l-ħwejjeġ, għaltela tefani fuq il-mejda, tella fuqi, għaltela ma setax jaqaf, għatali nifsi, għamil xi sija u nofs għaddej. Għaltela allura mhux tajjeb, mhux dak li rrid inti, mhux dak l-effett rid. Għaltela iva, veru mis-seks tajjeb, għaltela ma jmussa nerġa' mur ġo dak ir-restorant għax kien mifquq bin-nies. Issa ħannaraw il-perspettiva tal-irġiel, l-aspett psikoloġiku u biex inkunu feru għall-bilanċu u fiżiku tar-raġel ukoll. Iltaqgħu żewġ tejbieb, żewġ irġiel. Għallu Franz, kif int? Għallu qed nara kisek bla ħeġġa, għallu le, għallu jaw tlift l-interess jew. Għalli ma tlift l-interess kieku, għallu l-interess semmiħat, l-spiritu jrid, għallu ma l-asfur ma jridx u ma jistax, għallu, fimni, għallu aħna l-irġi għallu mbagħad minna ta' għallu dina speċi ta' mhix problema kbira. Għallu kif nista' nsolvi? Għallu inti tikol ħobs, għallu le ħobs, għallu jien li qtajtu jien. Għallu tara għallu jista' jkun, għallu forsi ma ħabba fek. Għallu isma' minni, għallu ibdaħu għallu xi żewġ sandwiches miegħek fuq ix-xogħol hekk, għallu bda kull il-ħobs. Mar id-dar, mara għalla mer, għalla għada mill-li żewġ sandwiches għal miegħi. Għallu għadu lunch miegħek żmien. Għallu ma tafx li ħażin mhux tajjeb għalik il-ħobs. Għallu inti għamil li żewġ sandwiches għax minn għada ribda nieħu żewġ sandwiches jien. Għamlet żewġ sandwiches, għadda 15 u żewġ sandwiches, xejn ma binna xejn. Mer, għamil li żewġ panini, oħra di xis niftaħ klaptejt, zid li żewġ panini ma' sandwiches. Żewġ panini għadda 15, xejn. Ma da kien jaħdem il-ħamrun, spiċċa jikoll il-ħobs li tagħmlu mara fil-break iż-żgħir u fil-break il-kbir. Imur għal Tim Queens u jordna ħobża biż-żejt hekk. U għamel xi xahar jikoll da ħobs kollu. U darba minnhom qabżitlu qalu dak jew rid jitnellaħ bija, jew nkella fuq ma ħadd miġi dela ħobs. Għalli ma ħanat il-aħħar ċans illum. U ħareġ fil-break ta' nofsinhar u miflok ma għand il-Queens baqa' dar il-kantuniera infurnar hemmhekk. U kif daħal għand il-furnar, ġitu tajba raħ joħroġ furna ta' ħobs u jpoġġihom fuq it-tilar. Allu, ċali, allu żommhom hemm dak il-ħobs. Allu dak il-ħobs għalija.
Għallu għanti ġejb il-nik siħib għallu dak il-ħobs għalik. Għallu jek tuħu dak il-ħobs kollu. Għallu sada jibbizlek. Għallu għabbeċ għalek irridu jien. L-aħħar waħda ta' malajr. Kien hemm dil-kumpanija għal 25 sena u il-manager rrit jagħmilhom party. Għallhom għal dal-festin tistgħu ġibu tfal iż-żar magħkom, għallu jgħidu gost magħna. U ġid il-ġurnata laqgħhom fil-fwajek u beda jagħmel diskors tal-okkażjoni, il-manager għallhom fost l-oħrajn nifirħu lil Rodrik, tajjeb, li kien il-ħaddim ta' sena, nifirħilkom għax dana bis-suċċess tagħkom, nifirħulu għas-sinċerità u l-onestà tiegħu. Tajjeb, kulħadd iċabċablu l da Rodrik, u Rodrik ħadd tifla żgħira miegħu dakinhar sewwa. U f'daqqa waħda waqt li bdew il-festin, it-tifla ta' da Rodrik infexxet tibki. X'ġra għadi t-tifla? Il-kollegi tiegħu marru jgħidu l Rodrik, għallu t-tifla tiegħek tibki tol fuq, ħadd ma jafx x'ġrala, u kulħadd inġabar magħha. X'ġralek imma? Weġġajt? X'ħadd qallek xi ħaġa? Il-kollegi kollha daru miegħu. X'ġralek inti tagħdi, jien x'għamiltlek? Ejfa inti tagħdi, x'għamiltlek jien? Inti ma tgħidx il-verità, inti tgħid il-lies, inti tgħidilna l-lies id-dar ma tgħidx il-verità. Alla jien għalfejn. Għaltu għax inti tgħidilna li fuq xogħol għandek ħafna clowns u buffi miegħek u mhux veru mhux qegħdin hawn. Mela darba kien hemm wieħed xurban jixrob ħafna dan. U dejjem jidħol id-dar imlaħlaħ waħda bżibel jkun. U l-mara dejjem tinkwita għalih. U dejjem tidu jaqfu. Għaf dak ix-xorb ġewi, waqaf dak ix-xorb qed jagħmlek il-ħsara, qed jagħmlek. U mar tkellem il-kappillan, qaltu s-sena mill-kappillan għax dan dejjem fis-sakra ma jara xart. Alla ħana jgħidlek x'tagħmlu. Għajdlu li jekk ħajqpa jixrob hekk ħajamel imsarnu. All right. Marret, kif l-ewwel darba sabu daqsxejn f'sikkietu da, qaltlu jekk ħatibqa' tixrob hekk, ħatagħmel imsarnek. Da, qaltlu isu ma għadtu xejn, jibqa' jixrob. U darba darbtejn tlieta tgħidilu baqa' jixrob. Marta ant il-kappillan qaltlu ma qatlu li ħajamel imsarnu, imma da xorta baqa' jixrob, m'għamel xejn differenza. Allura inti ħa ngħidlek x'tagħmel. Issa l-ewwel darba toqtol fejn hekk, aqbad l-imsaren tiegħu. X'kien jidħol jorqod, ikun ġej f'sakra, għamlhomlu fis-sodda ta' parsi porgam sarnu. Iju hekk nagħmlu. Ġie f'sakra da ma jara xart, daħal jorqod, dik kellha l-imsaren lesta l-fenek u tefatu fis-sodda. L-għada filgħodu niżlet, qed tagħmel il-breakfast, u bdiet tisma' Ajma! ċowi, xieġralek, jaw għamilt imsarnek? Il-problema biex namilom, imma biex indaħħalhom ġewwa. Dak kien hemm Amerikan, Ingliż u Malti. Fuq ajruplan tal-gwerra. U laqtuh, u din nieżel hekk jikraxxon u f'daqqa darelhom ix-xitan, għalhom saqsuni li tridu, għandkom mistoqsija kull wieħed, jekk ma nkunx naf inwieġeb għall-mistoqsija, issalvaw. Qabbis l-Ingliż qallu li mi l-ogħla muntanja eżisti. U dak qallu l-Everest. U dak ma salvax. Qabbis l-Amerikan qallu forsi l-iktar post kiesaħ tad-dinja qallu s-Siberja. U ma salvax. Qabbis il-Malti ħaseb ftit. Għallu jekk nagħmel passatur wara sormi, u nboss bassa. Il-bassa mill-ma toqba toħroġ. U dak juħok rasu. Għallu ma nafix tadi, għallu mhix mit-toqba ta' sormi. L-ewwel neddi għalli għall-ewwel darba xi soltu meta nara dawn naħsibhom xi ħaġa oħra nkoħan nirremetti.
Issa, darba, da mux biex nipika maħja, jaddini fil-wisq. Pero da kienem mara armla 7 tfal. U raġat iż-żewġa ta' tini darba u kella 5 oħra. U wara li n-nexxila taqret ġiex tirġil mietet ju wkoll. U kella l-funeral, spiċċiet il-qudiesa, niżluha fil-qabar, u l-qassis wara spiċċat tal-baqal għal erwieħ għal fl-aħħar issa qegħdin jistrieħu ma' xulxin. Kien hemm oħta, għatlu Susi vada, għatlu intelli ma' raġel qed tajt. Għal l-ebda waħda minnhom għalina saqajja kont qed ngħid. Oħra, ġiex tixjuħ bħali iktar minni, għam ix-xieħ fil-ħodu u sab il-mejda armata mux bħassoltu bix-xema fuqa, u għadda xinu ġej, għalla ros, għalla l-lum ġej xaħat, għatlu le, għatlu ma lansejt l-lum ħanal u 50 sena miż-żewġin, il-Marija għalla ta' 50 sena, għatlu poġġi bil-qeda, għatlu għamilt l bella brodu ta' 50 senilu, għatlu kif għamilna dakinar, għatlu namlu kollox bħal dakinar. Għalla u s-sojjen nafxa minna dakinar, għatlu nsejt meta konna nżajna arwinin biex niklu fuq il-mejda l-ewwel darba flimkien. Għatlu għjan nżaw arwinin, Alla ma dak iż-żmien kellna l-muntanji saħli f'idin m'għandniex. Għatlu qed ngħidlek inża u neżaw xejdulu. U jieklu daqgħadu għafet. Għatlu ma kemm inti l-ostra salvaġġ. Għatlu possibbli minn titħoxxejn għalija. Alla xi trid ninħoss Alla ta' 80 sena. Għatlu jien għandi sidri jaħraq nar bl-imħabba għalik. Alla mhux aħjar naħjom il-qaħba brodu. Oħra ħanala, għanu spunt ta' Trevor ta' Snow White. Dik hemm Snow White u Sabanani, u dik kienet tistħi minnhom, u għalthom issa ħorġu l-barra mill-kamra nkun nista' nbiddel. U dawn ħarġu bdew gergru u qabes li xjaħ wieħed għallu ma kemm intom ċwieġ, għallu veru qosra ma l-ħux mat-tieqa, għallu jien nitilgħu fuq xulxin, nittawlu għal ġewwa. Għallu u ta' fuq jgħidilna x'ikun qed jiġri u jgħaddi l-messaġġ il tisfel. Għallu all-right, u dak beda. Doħlet, għattinza, il-lostra, għattinza, il-lostra x-sider għanda, il-lostra x-sider. Dib, dit tisma xuġuġu, xas, laqt rasu fit-tija. U marret tiġri biex tala it-tija, għallu, ġeja, ġietni. Dana kien hemm wieħed Malti li kien tafjusa ħabba l-ambjent kulħadd joqgħod attent u dan u meta jsifer imur flukandi fejn l-inqas li jkun hemm ħela. Sewa bħala għall-ambjent. U kien sejr Ġappun u sab din l-lukanda b'reviews kollha massimu kollox. U mar hemm dan u kellu bżonn jagħmel faċenda. U daħal it-toilet jipporga u mar isib it-toilet paper u jsib kaxxa waħda ta' toilet paper biss hekk, karta waħda. Tagħtu rasu nsomma kif għamel dan, kif ħareġ minn hemm mar jiġri għand il-manager. Allu li tikellem il-manager, għax ma sax ikun, dix lukanda jif, kull toilet hekk sab mbagħad karta waħda biss. Allu kif jista' jkun? Allu allu dina dik l-policy tal-lukanda għax aħna nagħmlu l-inqas ħela hawnhekk ma naħlux aħbar l-ambjent. Allu tista' tfehmni bdil karta s-senamel jien, allu ħanajdlek. Żomm, allu nrik. Allu ittu jaf jerba. Aħta tarfek. Termiex, somma dik. Allu daħħal subajk fit-toqba, imsaħ, aqbad il-karta, u tagħmlek, għal-mija, u mbagħad dik li tallek, naddaf taħdu frik. Mbagħad kien hemm ieħor xurban bħal ta' qablu da, xurban waħda kbira kien. U dak għallu l-istess dimar tant il-kappillan għalla għajdlu jekk ħajjiqpa jixrob hekk, ħajdirlek ix-xitan. Ħajdirlek ix-xitan għallu. U għajdlu darba darbtejt li u darba minnhom. L-istess għalla inti il-besta xitan xin jiġi diħqata. U dak daħal imla hekk ma jirxad, il-bibi ċevettek, daħal u din. Għalla għadminit. Jien ix-xitan, għalla l-erwi xsibtek il-mara. Bat oħra tal-axħar kien hemm ieħor da biss, imma kelma dawa, xej da faħxi bl-ambjent. U darba insomma wara ħafna deċieda li jieqaf minn tad-dax ma jistax ikun.
U kellem il-kappillan, allura ħana għidlek, jek titissalva ruħek ma jistax ikun tibqa' tidajek, ta' kull dawwa li tajt, tittoħroġ 5 euros. Issib xi ħadd u tieħ 5 euros. 5 euros. U da, u xogħol, għall-ewwel beda jisborzja da 5 euros. Kull darba ħaġ 5 euros. U mbagħad qal ma jistax ikun, ma bdiex iwassal sal-aħħar tax-xahar 5 euros law kull dawwa 5 euros. U beda jnaqqas l-ewwel minn ma rafx kemm waħda kull jum, beda jnaqqas. U kien kważi waqaf, kien ilu xahar ma jgħidx waħda. U darba kienet lejla xitwija, xita nieżla, u da mar biex jwasal id-dar kif ħajdaħħal iċ-ċavetta fil-dan u jdawwer ċavetta naqsamlu ċ-ċavetta u daw 5 euros. 5 euros xi ħadd. U beda jfittex ma kien ħadd fit-triq, baħ kien flaxija bil-del kisħat u jdur. Fl-aħħar sib mara ta' triq, Alla, għartlu jimux 5 euros nieħu, Alla mal-kappillan hekk qalli, mal-kappillan abbonat. Mela, ftit snin ilu, Ira Losko u Shakira kellhom jikkolaboraw fuq kanzunetta. U insomma ftehmu marru l-istudio biex jirrekordjaw u l-ewwel waħda li daħlet kienet Ira Losko u insomma kantat, irrekordjat il-biċċa tagħha u lestiet. U mbagħad warajha daħlet Shakira u sakemm kienet hemm ġew nemus jikdmuha tqattat bin-nemus. U f'nofs diska qabdet ħarġet tiġri u għalula ġara, daret fuq Losko, għaltela x'ħakkira. U fatt interessanti li minħabba dak l-inċident ħadu għal-isptar ċemplu l-ambulanza kienu u l-aġent tagħha kien dak infatti li ispira l-lirika tad-diska tal-tazza tad-dinja tal-Afrika t'isfel. X'ma li daħlu daħal jgħid eżamina, Mela ħanajdu l-aħħar ftit u nieqfu għax mid-deranki ħana x-xuttajna li kellna preparati. Meta qabel bdejna s-serat qed tkellem ma' Tea, qed ngħidu kemm iċ-ċajt bis-sess illum sar aċċettat. Imma forsi l-iktar ċajt li għadu mhux aċċettat wisq huwa dwar il-politika u dwar ir-reliġjon. U ħanagħlaq billi ngħid tnejn, waħda fuq ir-reliġjon, waħda fuq il-politika. Mela tiftakru intom illi meta joħorġu l-flus ġodda l-ewwel jagħmlu specimen hekk. U jiktbu fuqha specimen ma tkunx tista' tiċċirkola, tkun sempliċement. U meta Agata Barbara kienet il-President ta' Malta, li tħarġu minnhom daw bl-ispess u marru jurhomla. U dik kif rathom bdiet tajjat, min għamilhom dawn, min jinsultani b'dalma. X'ġara? ġibuħ qoddimi. U daġin, għalla xġara, għalla, hek tamilli, hek, għalla xamil, hek tiktibli speċi men, hek tiktibli. Ta' reliġjon. Mela, kredin fl-axħar ċena, għallu għahat minnkom ħiet tradini. Għabessa Pietru għallu jena mulej, għallu le muxid. Għallu mli xrab naqna imbit, għallu miħaj, u xrab naqna imbit miħu. Għabess San Ġwan, għallu jim mulej, għallu le muxid. Għallu mli xrab naqna imbit miħaj. U xrab, u kolla jisaqsuħ u xrab l-imbit maħu. Fl-axar kem ġuda, għallu jim mulej, għallu jifint. Għallu għetnajt meta tkun fis-sakra dejjem jgħid taqbatit. Michael ma nafx triċ. Vince m'għandux hekk tarqa.
Waħda qasira fuq il-politika. Kienet qed jagħmlu l-bolli, insomma, u da fi żmien Mintoff rid jagħmel waħda b'wiċċu. U ġab il-ġaħat, insomma, biex jagħmlu din bolla, ħadu l-ritratt, u rewielu, oġbitu, u bata biex jibdew jistampawa u tibda tintuża. Għadda ftit ta' żmien meta ħarġet l-ewwel print insomma għadda ftit ta' żmien ċempel il-tal-posta għallu kif sejra dik, għallu il-bolla qiegħda tinbih, għallu wiċċi qed imur mad-dinja kollha l-ewwel għallu leħta, għallu onorevoli, għallu leħta. Għallu x'ġifieri le? Għallu x'ġifieri mhux qed tinbih. Għallu rrid inbiħha ta' għallu biħmidna dik il-bolla. Orrejt. U reġa' għadda ftit ta' żmien. Reġa' ġi, għallu kif sejra dik il-bolla? Għallu, onorevoli, għallu għadu mhux qiegħda tinbih ta'. Għallu, għallu x'ġifieri, għallu x'inhi raġuni? Għallu qed jgħidu li mhix teħel. Għallu ġib karta. U dak taħ karta folja bolli, għata waħda, waħħala, għallu, qed tara kif teħel, oħra. Għallu, qed tara kif teħel, għallu monerva, għallu kif sa naqbad ngħidlek, għallu għajdu, mi għajtejt għadx tidej qed titkellem, għallu n-nies qed jabsqu n-naħa l-oħra ta'. Waħda oħra wkoll tal-politika fuq Mintoff ukoll. Ħareġ isuq darba u ħareġ ovvjament ma' x-xufier tiegħu. U għallu l-xufier għallu illum jinsa nsuq. Għallu le, onorevoli, għallu le, l-lum għandu għakti tinsuq, għallu ħanqot tinsuq jien, għallu għod poġġi bil-qeda. U bdew idur insomma daw. U għaddejn in-naħa tas-sawtek, in-naħa ta' Benajsa u x'naf jien insomma f'daqqa waħda, bum! U tajjar kelb. Għallu suq ta' le, għallu kelb ta' xaħat, għallu ħammur u najdlu. U daħal ġarazzett emmek, insomma, wara 5 minuti, ħareġ bla kajda qsix. Għallu ġifiri, għallu ġara, onorevoli, għallu xej, għallu jien torta jaj, għallu jien tajjartu, għallu ħansuq l-ekin, għallu le, jien irtinsuq, għarriġa bela jsuq, u għara ftit, tajjar moza. Għallu b'sab, nibqaw għaddejjien ta' għallu nibqaw insuqu. Għallu le, għallu jien tajjarta u jien immur najdlu. U reġa mar, u biex naqtaħħa fil-qasir, reġa ġi bajnu n-naħa l-oħra, mimlija. Għallu, ħansuq jien ta' għallu jwa suq. U beda jsuq ix-xufir insomma. U għara ftit, ħarġ qasqus u tajru. Għallu jinstarib qasqus, għallu xej, għallu xie ġifieri, għallu jien tajjart 2 u mortatlu. Bħala raġel, għallu sa titmur u tajdlu. U daħal da. Daħal fil-razzett. U għadda l-ħin. U għar ħafna ħareġ. U ħareġ imxengel ta'. Għallu sma, għallu, ġara, għallu kif ġifi. Għallu dana, s-ewku koll. Għallu għax ħanajdlek, għallu ma xattilom inti. Għallu għax xattilom, jien ix-xufir ta' Mintoff. U dak il-qasqus jiqtiltu. Waħda ta' temtib qasira tal-aħħar jew le. Mela, ġiex ħbieb kienu għaddejjin passiġġata insomma fuq bridge u wieħed minnhom kien dilettant kbir tal-karozzi. U l-ieħor kien itemtem ħafna. U dak li temtem minnhom beda jgħidlu waqt li kienu qed mixin. Insomma, għaddejjien u għallu, fejnu għallu, l-laħqita għaddit. U għaddit, insomma, baqaw sejri. Wara, ftit tal-ħin ieħor, insomma, ġagwar, fejn l-laħqita għaddit. U deka beda tiela u beda jiddejja, insomma.
Reġa wara ftit, għallu, għallu, rajta, għallu, mela xaffixta. George. Da kien hemm Dun Tony, ma tantx kien ilu li ordna. Ma kellu daqsxejn ta' problema. Sens ta' l-omelija kien jagħmilha, għaddes kien kun preparat, imma fil-qrar kellu daqsxejn ta' diffikultà, ma kienx kun jaf se jaqbad jagħti penitenza. U kien hemm Dun Spir, anzjan da, assis anzjan ħafna, u għallu tejna waħda Dun Spir, għallu kun paċenzja bija, għallu gwidani daqsxejn, għallu ħalli nkun naf il-penitenza li intihom jien. Għallu s-sar, għallu għandi notebook egza, għallu anka konnu zaħjien fi żmieni, għallu uniktiblek, għallu per eżempju ma marċ il-qoddis u tiħ jien naf Salvereġina, jien naf Gideb, u għamillu dan notebook. Għallu għandu jgħinek. U darba wara l-qoddisa, l-għaxija, ġiet waħda dak daħal fil-konfessjonarju, Dun Tony, u ġiet waħda insomma, u għatlu l-ibtar raġel Dun. Għazin, terġasu taqli barraġel u daqla. Għalla, għara, ħalli ħantik. U dak, għabbat il-notebook u beda jfittex, taqli barraġel, ma stax jisiba di. Unserta dak il-ħin. Dun Spir kien ma tantx jiflaħ u tala jorqod kmieni, inġabar kmieni. U dax sana għamil issa, mux edha fil-notebook, edha u nekdejja, għax sana għabad nejdilejn. U dak kellu il-mobile, u da xempillu l-Dun Spir. Għallu, hello. Għallu, ej, għallu, ma tax niflaħ, għallu, ġara, għallu. Għallu, għaxaw Gracie, ta' fejn il-knisja tal-kantoniera. Għallu, tanika, x'santi għajin, x'santi għajin. Għajja, tax biex nizimek. Għallu, tanika, x'santi għajin. Ittix aktar minn 10 euro. Qed niftakar li mhix neċessarjament ċajta, ma għandi dil-pożija u ħanqarajilkom qabel ma mhux ma taqax taħt iċ-ċajt propja, imma jatannek kemm jista' jkun. U di isimha l-ewwel darba. L-ewwel darba li qed kelma mhux xierqa, kont li ssint biss il-kelma fottejt. Kont għal daqqa ta' ħarta minn nannu. Għalli teġ dik il-kelma, qed xejt. L-ewwel darba li għajt stampa oxxena, bil-kem kont għaddi naf xi ġifieri, kienet folja maqluha mill-Playboy li kont sib fil-kexxu ta' missieri. Ħbejta sew fil-ktib l-iswed tal-Knisja. U kull meta narah bħal ħallil f'nofs it-talb kont inżid tal-boħra. Kont ngħid grazzi mulejja xi ġmiel. L-ewwel darba li biss xoftejn tifla, bla ma qatt nitlef żmien fil-paroli, kont rakkinta fasta u bista waqt li konna qed nilagħbu noli. Iżda jinfexxet tibki kemm tiflaħ u jinfdaqqa marrit li kull ħila. Waqt il-biki u tolfoq u tomħod qalt li ma issa żgur noħroġ tqila. L-ewwel darba li għamilt pastazata, waħdi mħeġġeġ u sħun, kelli forsi madwar 12 sena. Tistgħu taħsbu x'dix tista' tkun. L-ewwel walkemm smajt illi bekk nista' nama, komplet sejjer blaqat ma tajt każ, aktar u aktar meta omma qiltilna li kien telef id-dawl fra Tumas. L-ewwel darba li rajt koppja jbaqnu, kozza jiltni qed nara kundanna. Għadni nilmaħ dix-xena preċiża. Kont rajt propju lin-nannu u lin-nanna. Kom bdejt ngħajjat u nwerżaq kemm niflaħ. Ħaġa kbira ma kontx se nostora. Ħaffef ma jaqbes għan-nanna għax in-nannu dal-waqt se joqtola. Għalhekk jien ġejt illum hawn qudiemkom biex dal-pis neħles minnu u nħollu. Għax illum hija wkoll l-ewwel darba li fraħt qalbi hekk ċar dwar dan kollu. Okay, Janika.
Teja, Trevor u Vince. L-aħħar taħdita għal din is-sena akademika hija ta' Elaine Vella dwar il-materjal orali li ġabret mill-programm Seħer il-Malti ta' Thomas Spaċ u l-Professur Manuel Mifsud. Se ssir nhar it-22 ta' Ġunju fis-6 ta' filgħaxija fil-librerija tal-Fakultà tal-Arti l-Università. Qabel nagħlqu nixtieq nirringrazzja lill-koordinaturi ta' dan il-proġett, il-Professur Adrian Grima, Dr. Michael Spanjol u l-Professur Manuel Mifsud u membri oħra li jgħinu Daniel Bezzina li l-lum mitlieta l-lum hawnhekk. Giusi Gatt, Michael Degwara u Rita Saliba. Nirringrazzja wkoll il-Klab Kodba Maltin li qed jagħtu 25 euro f'kodba lil kelliema li jkollna kif ukoll lill-fondi ta' riċerka tal-Università ta' Malta li qed jiffinanzja dan il-proġett. Grazzi ħafna lejl it-tajjeb.